Il-proġett tal-restawr tal-Iskola tal-Arti b'investiment ta' 5 miljun euro mixi b'ritmu tajjeb ħafna, tant li mistenni jkun lest fix-xhur li ġejjin. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Edukazzjoni Ewwin Bonnici spjega li l-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda qed twettaq proġett ta' restawru ta' tisbieħ tal-binja li kien palazzin ta' kavallier Franċiż. Il-proġett jinkludi wkoll it-tibdil ta' sistemi tad-dawl u tal-ilma, ftuħ ta' kmamar ġodda, installazzjoni ta' lift u spazji moderni u komdi f'ambjent li jirrispetta il-wirt storiku. Il-Ministru Bonnici qal li l-Gvern huwa determinat li jsaħħaħ it-talim tal-arti viżiva u performattiva f'pajjiżna u dan il-proġett huwa turija ta' rieda tal-Gvern f'dan is-settur. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni semma numru ta' xogħlijiet infrastrutturali fil-livelli kollha tas-sistema edukattiva. Il-kap tal-Kulleġġ Michel Anton Vassalli li tagħmel parti mill-Iskola tal-Arti, Viktor Gallia, qal ukoll li f'din l-iskola jattendu 800 student u issa dawn se jkunu jistgħu jiżviluppaw f'ambjent li mhux ta' periklu għalihom. L-iskola toffri diversi korsijiet tal-arti li jwassu għal kwalifikazzjoni minn livell wieħed li hu l-bażiku sa livell 5 li hu ekwivalenti għal diploma. Mil-ftuħ tagħha l-iskola ħalliet influenza kbira fir-riċerka artistika fuq l-arti viżwali f'Malta. Permezz tagħha bosta studenti ħadu boros ta' studju komplew jimirħu barra minn Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.